Riżultat ieħor pożittiv għal Malta huwa l-ekonomija Maltija. L-Aġenzija ta' Klassifikazzjoni tal-Kreditu Fitch ikkonfermat ir-rating A għall-ekonomija Maltija u tqal ukoll li l-ħarsa għall-ġejjieni hija waħda stabbli. Fitch qalet li l-ekonomija Maltija sejra ferm aħjar minn dik ta' pajjiżi oħra membri taż-żona euro. Dan permezz ta' tkabbir ta' 3.4% fil-prodott domestiku gross. Fitch tistenna li matul din is-sena u s-sena d-dieħla pajjiżna jkompli jikseb iktar riżultati pożittivi. L-esperti jsostnu li f'dan il-perjodu l-ekonomija ta' pajjiżna għandha tara tkabbir ekonomiku ta' 3%. Ir-rapport jinnota wkoll li tnaqqis fil-qatt u l-fatt li kien hemm żieda fin-numru ta' nisa li daħlu fid-dinja tax-xogħol. L-Aġenzija tisma' wkoll li fl-2014 id-deficit tal-Gvern se jinżel taħt it-2.3% tal-prodott domestiku gross. Fitch tinnota wkoll il-ftehim tal-Gvern ma' Shanghai Electric Power u rrimarkat li dan il-ftehim għandu l-potenzjal li jżid il-profittibilità fil-waqt li jnaqqas id-dejn tal-Enemalta. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna qal li fil-waqt li lqa' 3 rapporti pożittivi dwar l-ekonomija ta' pajjiżna, il-Gvern se jibqa' kommess u konfidenti li jkompli jwettaq il-miżuri infassla fil-budget. Irreaġixxa wkoll il-Partit Laburista li fis-sqarrija qal li minflok li ħaddan politika ta' awsterità u żidiet fil-prezzijiet bħall-Gvern preċedenti, dan il-Gvern mexxa politika ta' investiment u tnaqqis ta' piżijiet.